tadin jablaġi. Hawn int li rajtajjeb tirani f'meratonja bis-sewwa qaddis. Taqawwini b'dak li kelt tas-sema ni waħħadni ma' ibnek l-Aziz. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqlkom minn qalbi l-għodwa tajba u naħseb li bix-xieraq lillum ngħidulu grazzi l-Mulej tax-xita li qiegħed jibatilna, grazzi lill-Omna Marija li tant nabnija u afdajna fidejja t-talba tagħna u nkompli nitolbuk Mulej tibatilna xita tal-art kif qed tagħtina biex artna ta' bilħaq ma ċaħħadniex mill-frott tagħha biex pajjiżna ma jsirx deżert imma jkun art ta' bilħaq li turina sbuħija tal-ħajja, ir-rigal tal-ħajja li taf tagħti int Mulej. Għalhekk nitħejjew iżiskuti kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitta qalbna nitolbu lil Mulej jaħfrilna ħtijietna. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru, Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb, Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna b'nubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-irwieħ ta' ħutna Veneranda u Karmenu Muscat u Doris Gawċi. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, minnek ġej li l-fidili tiegħek jagħtuk servizz xieraq u taġieħ. Għamel mingħajr ebda tfixkejl, inħaffu biex niksbu l-wedit tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Nitlobkom attenzjoni partikolari għal qari tal-lum dejjem ta' immek l-ewwel qari tal-lum San Pawl se jagħtina messaġġ sew qawwi u sabiħ. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Filippin. Ħuti, ixbħu lili u ħarsu lejn dawk li jimxu skont l-eżempju li rajtu fina. Għaliex hawn ħafna dan għattulkom bosta drabi, imma issa intennijulkom bidmuħ f'għajnejja. Hawn ħafna li jġibu ruħhom bħala dewwa tas-salib ta' Kristu. It-telfien għad ikun tmimhom, Alla tagħhom u żaqhom, jiftaħru b'dak li jmisshom jistħu minnu u moħħhom biss fil-ħwejjeġ tad-dinja. Imma aħna pajżani tas-sema, minn hemm bil-ħerqa nistennewh jiġi is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. U għad irid ibidlilna l-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjus tiegħu, bil-qawwa tas-seta li għandu li jġib kollox taħtu. Għalhekk intom, ħuti li intom l-għoża u x-xewqa tiegħi, ferħ u kuruna tiegħi, żommu sħiħ fil-Mulej maħbubin tiegħi. Il-kelma tal-Mulej. Sejrin ferħana f'dar il-Mulej. Sejrin ferħana f'dar il-Mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-Mulej, diġà qegħdin riġlejna fi bujbek Ġerusalem. Sejrin ferħana f'dar il-Mulej. Ġerusalem mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda, lejja tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-Mulej. Sejrin ferħana f'dar il-Mulej. Skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-Mulej, għax hemm twaqfu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David.
sejrin ferħana f'dar il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu fih hemm tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: kien hemm raġel għani li kellu amministratur u lil dan xlewħ lil sidu li kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Għalhekk is-sejt sejjaħlu qallu: dan x'inhu li qiegħed nisma' fuqek? Għatini kwont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejnu bejn ruħu qal: issa sejjer nagħmel la darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni, immur nażaq ma niflaħx, nittallab nistħi. Nafx nagħmel? Ħalli meta nitwarrab minn fuq din l-amministrazzjoni insib lil ħaddieħor li jilqani għandu. U wieħed bat għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħti lil sidi? Staqsa lill-ewwel wieħed. Midbar mill-żejt, wieġbu dak. Oħroġ il-karti tiegħek qallu l-amministratur, oqgħod bil-qiegħda malajr u ikteb 50. Lil ieħor staqsih: u int kemm għandek tagħti? 100 xkora qamħ, wieġbu. Qallu: oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. Wissit faħru lil dak l-amministratur ħażejn talli ħadem brasu għaxu li din id-dinja jimxu bila aktar minnu li tiddawl ma minnu tal-qata tagħhom. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Ħanimmaġinaw esperjenza li forsi f'pajjiżna ħanejdu hekk mhix daqshekk faċli nifhmuha forsi u x'hekk. Nimmaġinaw tkun f'xi pajjiż kbir, u forsi tkun is-suq x'imkien u tintilef. U tieqaf u tistaqsi lil xi ħadd biex jagħtik id-direzzjoni. Kemm tħossha ta' soljef ta' u x'hekk, qisu xi ħaġa li tassew tgħinek meta xi ħadd inti tkun barra mit-triq u jgħidlek kif issib lura t-triq u x'hekk. Kemm hi ħaġa għażiża. Eżis ħut il-kelma tal-Alla diki mhux titlef it-triq meta tkun imsiefer, ma titlef it-triq fil-ħajja. Mingħajr il-kelma tal-Alla kollha kemm aħna nitilfu għat-triq fil-ħajja ta' eżis ħuti. Għax toroq żbaljati, toroq li juħduna t-telfien. It-telfien ma jfissirx biss ta' wara din il-ħajja. It-telfien jibda minn hawn. Min ma jażilx it-triq tal-mulej minn hawn jibda jgħix ħajja mgerfxa. Minn hawn jibda jgħix ħajja bla sens. Minn hawn igawdi għal ftit imma jħoss il-vojt f'qalbu eżis ħuti. U allura l-kelma tal-Alla kemm għandna bżonn eżis ħuti nożżuha. Isimgħu San Pawl illum x'meravilja il-kliem ispirati tiegħu minn Alla. Għal innek ixbħu lili u ħarsu lejn dawk li jimxu skont l-eżempju li rajtu fina. Kull nisrani suppost jgħidha din. Kemm jien kapaċi ngħid jien ukoll li sisħuti jixbħu lili, forsi ma ngħidix f'ommi, ma ngħidha bħajti. Kemm jien insir evanġelju ħaj, in-nisrani jekk suppost isir evanġelju ħaj. Ma jiddakkarx mid-dinja. Alla ħares in-nisrani jgħid: mhux kulħadd hekk jagħmel. Mhux kulħadd hekk jagħmel. Dik hija kelma tax-xitan eżis ħuti. Lin-nisrani m'għandux jaqa' fin-nasba tagħha. Appuntu għax jagħmel hekk kulħadd jien m'għandix nagħmel hekk għax in-nisrani. U x'hekk eżis ħuti. Imbagħad ikompli għaliex hawn ħafna
U kemm jotta l-żmienna dan il-kliem ta' San Pawl. Dan ettulkom bosta drabi, immissa ntennjulkom bid-dmuħ f'għajnejja, nimmaġina li Pawlu jgħidek lienna l-Maltejn li wassanna għal din il-fidi tant għażiża u tant sabiħa. Hawn ħafna li jġibu ruħhom bħala dewwa tas-salib ta' Kristu, hawn ħafna li jġibu ruħhom bħala dewwa tas-salib ta' Kristu. T-telfina tkun tmiemhom Alla tagħhom u żaqhom, jiġifieri dak li ta' din id-dinja eżisħuti. Jiftaħru b'dak li jmisshom jistħu minnu moħħhom biss fil-ħwejjeġ tad-dinja. X'kelma ta' qawwa eżisħuti, imbagħad ikompli dal-kliem tas-sew tal-għaġeb, imma aħna pajżana tas-sema pajjiżna. Nista' ngħidha jien li jiena ċittadin tas-sema mhux ta' din l-art. Jiġifieri qalbi marbuta mas-sema ma dak li Alla u ta' Alla eżisħuti. Min hemm bil-ħerqa nistennew jiġi is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu, aħna qed nistennew jiġi s-Salvatur tagħna. Jew il-mulej Alla ħaresat jiġi u siebna maħniex imħejjija eżisħuti u xekk. Dak li qed jgħidilna San Pawl. Fil-ħajja il-mulej se jiġi għal kulħadd. Id-differenza hi li min jemmen ta' bil-ħaq u min jimxi wara Ġesu jkun jistennieh u l-mulej ma jieħdux Alla rrieda. U min warrab l-Evanġelju u lil Ġesu tiġi ssija fuq xorta waħda u siba u xekk bħal sajjetta fil-mnazzi kif ngħidu. Huwa trid ibidlilna il-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjus tiegħu bil-qawwa tas-seta li għandu li jġib kollox taħtu. Jien nemmen għadejn eżisħuti. Nemnu għadin jew le. Nemnu għali meta mmutu mhux jien immut, il-ġisem tiegħi jimut. Meta jmut xi ħadd tażis għalija u narah fit-tabut, narah nieżel fil-qabar din f'Novembru, jien ma ngħidx din hija ma nafx ommi missieri ħija ma nafx min. Ngħid dan huwa l-ġisem tiegħu mhux hu. Nemnu għadin jew le jien ngħidwa bil-kliem biss. Nemnu li aħna fil-mument tal-mewt aħna noħorġu mill-ġisem tagħna nħalluh warajn iva maħna nibqgħu mal-mulej. Ngħaddu mill-mument ta' tisfija l-purgatorju. Ma nittamaw li nkunu mal-mulej. Għalhekk intom ħuti jgħidilna San Pawl li intom l-għożża u x-xewqa tiegħi, ferħ u kuruna tiegħi, żommu sħiħ fil-mulej maħbubin tiegħi għalilna San Pawl. Kemm huma sbieħ dal-kliem ta' tħeġġeġ min jixtieq jerġa' jaqruhom u jimmedita fuqhom. Huma kapitlu 3 tal-Ittra San Pawl il-Filippejn minn versi 17 sa kapitlu 4 vers 1. Minn l-Ittra ta' San Pawl il-Filippejn kapitlu 3 vers 17 segwenti. Imbagħad għalhekk irrepetejna fis-Salm sejrejn ferħana f'dar il-mulej. Aħna sejrin ferħana f'dar il-mulej jew le? Kulħadd se jmuta. Issa l-istess bħal medna qabel. Id-differenza jekk jien nix konxju u konvint li wirrejt immu ferħan f'dar il-mulej u nkella naqbad triq oħra. Imbagħad hawnhekk il-kelma Ġerusalem mhux hekk qed tirreferi għal Ġerusalem tas-sema. Fraħt meta qalu li sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalem hekk hu mhux hekk. Ġerusalem mibnija bħal insomma l-bqija. U l-Vanġelu tal-lum eżisħuti li mal-ewwel daqqatajn jista' jidher ftejt diffiċli biex nifhmuh din parabola li jgħid Ġesu li wieħed għani kellu amministratur. L-amministratur huwa l-manager tiegħu xek. U dan inqabad li gerfex xi waħda. U s-sita jgħidlu qallu isma' qbad irranġali l-karti nagħtik pereżempju 15 jew 3 ġimgħat biex tirranġa l-karti qallu ħanket ċejk. U dan beda jaħseb, sa nagħmel issa. X'in issejt se jkeċċini. Ħammur nażaq ma niflaħx nażaq, nittallab nistħi. Nafx nagħmel. F'dan iż-żmien li fadalli bħala amministratur ħanħaddem moħħi. Ħansejjaħ lil dawk li kellhom jagħtu lil sidi u naħfrilhom biċċa minn dak li kellhom jagħtu biex imbagħad x'in sidi keċċini. Forsi jħadmuni huma. Hekk ħadem brasu dan. Is-sit faħru lill-amministratur ħażin. Ma faħrux għal dak li għamel ħażin, ta' tifhmu ix ħażin din. Faħru għax ħaddem moħħu. Wara l-aħħar sentenza li tispjegalna kollox, għaxu li tid-dinja jimxu bil-għaqal aktar minnu li tiddawl ma minnu tal-qata tagħhom. Mena fejn jidħlu l-affarijiet tad-dinja kemm inħadmu rasna. Araw businessman kemm iħaddem rasu jaħseb kif dak li għandu se jżidu u jkattru.
Men għaliex fejn jidħlu l-affarijiet tal-Alla eżisħu tafna darba aħna mitluqejn. Aħna bla ħeġġa. U xek, aħna kultant nirraġunawi u mur l-Knisja jien u nitlu ftit jien imbagħad ħaddieħor jagħmel fattieħ. Għaliex m'għandniex din il-ħerqa li għandu Alla għas-salvazzjoni tal-erwieħ biex irressaq lil bnedmin kollha s-salvazzjoni, jeżisħu għaliex m'għandniex. Għaxu lejt id-dinja ma' minnu tal-qata tagħhom huma ħafna iktar għaqlejn minnu lejt id-dawl eżisħuti. Ejjew eżisħuti nitolbu l-Mulej jagħtina l-ħeġġa għall-Evanġelju biex inwassluh, biex bħal San Pawl nkunu nsara veri, mhux insara ta' biċċajt, biex nkunu nistgħu ngħidu ma' Pawlu ixbħu lilej, ma ngħidux f'homna, ma ngħiduha bħajjitna, ixbħu lilej għax inxbaħt il-Kristu. Alla ħares qatt. In-nisrani jirraġuna mhux kulħadd hekk jagħmel għax ifisser li n-nisrani jkun sar melħ li qata u dawl motti melħ li qata mutajjab għal xeħlif biex jintrema. Eżisħuti, in-nisrani rrid jagħti t-toma tal-Alla fis-soċjetà. In-nisrani ma jridx jibża jkun differenti. In-nisrani jrid bi kliemu, però li żied l-ewwel qabel kollox bħajtu ixandar lil Ġesu. Ejjew eżisħuti, nkunu nsara veri, mhux insara ta' biċċajt. Għax id-dinja m'għandix tambi nisrani ta' biċċajt, għandax tambi nisrani li huwa ta' bil-ħaq Kristu ħaj, il-Mulej u xek li jerġa' jgħix fostna. Jogħġobkom mu bil-wieqfa. Lill-Alla li ħalaqna biex ngħixu ferħana u rid il-paċi tagħna nitolbuh jagħtina li ngħaddu fis-sliem il-jiem kollha ta' ħajjitna billi ngħidu Mulej, mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem, nitolbu, Mulej. Għal knejjes tal-Asja u l-Afrika biex iżommu fihom l-entużjażmu tal-konverżjoni, l-umiltà tal-bidu u r-radikalità tal-martri tagħhom, nitolbu, Mulej, mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Għal paċi u laqda bejn il-medmejn ta' kull razza u twemmejn u klassi soċjali, mod speċjali nitolbu għal paċi fejn hemm il-ġlied u l-gwerer, nitolbu mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Għal min bħal Kristu qiegħed isofri inġustizzja u disprezz biex isib il-qawwa li jpatti l-ħażin bit-tajjeb, nitolbu Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Għal min tilef il-fidi biex isib il-komunità nisranija tagħna il-post fejn jiltaqa' mill-ġdejt ma' Alla, nitolbu Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Ħa nitolbu biex il-vista pastorali tal-isqof tagħna fid-djoċesi tagħna u il-ġublew kollha jgħid tal-2025 li daqt nibdew ikunu mumenti ta' grazzja kemm fuqna bħala djoċesi tawdi fuq id-dinja il-ġublew nitolbu biex ikun grazzja kbira fid-dinja. Iż din id-dinja li donna kull ma jmur qed todus fid-dlam, imma aħna li nemnu li d-dawl waqwa mid-dlam. U jkun kemm ikun sfiq id-dlam, id-dawl ta' Ġesu li qam mill-mewt għad jirbaħ kull dalma eżisħu tinemnuha dil ħaġa b'qalbna kollha u nitolbu biex il-qawwa ta' Ġesu tidher fid-dinja tagħna. Nitolbu ngħidulek grazzi Mulej tax-xita, nkomplu nitolbuk tibatilna xita tal-art tagħtina xitwa tajba li tant ilu ma jkollna xitwa tajba Mulej, nitolbu ilek minn qalbna illum il-ġimgħa eżisħuti nħarsu lejn Ġesu fuq is-salib u nofrulu s-salib tagħna eżisħuti kull wieħed waħda minn għandu xi salib u nitolbuh il-Ġesu b'mod speċjali għal dawk li qegħdin jaqtaw qalbhom mit-toqol tas-salib, għal dawk li għaddejjin minn xi mument diffiċli fil-ħajja tagħhom biex ma jaqtawx qalbhom isibu min iħobbhom eżisħuti. Nitolbu għalikom eżisħutna anzjani morda u persuni bi bżonnijiet speċjali, għalikom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, għalikom eżis emigranti, għalikom li titolbuna nitolbu għalikom u Mulej nafdaw fidejk dawk kollha mhux biss f'Għawdex f'Malta fid-dinja kollha Mulej, dawk kollha li bħalissa jeħtieġu t-talb tagħna. Nafdaw fidejkom tagħna tas-sema din it-talba għażiża tagħna flimkien mat-talb li toffrilek il-Knisja u d-dinja kollha. Ressa oment, tagħna Marija, quddiem Ġesu ibnek, fiskit nofru t-talba tagħna. U Alla li bħafna modi u rejtna l-imħabba li għandek lejna, għatina l-qawwa
jingħataw għal xulxejn kif jingħata lina ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-nedmejn. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamli jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn ħżuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel Mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitla quddiemek bħal offerta safja u niżżel fuqna l-kutra tal-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq niżżu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier għaddejs tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jinbattulna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwielet minn Marija Verġnej. Huwa temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu għaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu bil-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu għaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewint Mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien isejjinata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba
flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Veneranda u Karmnu Muscat u Doris Gawċi. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu, Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti, pajjiżna hawn faqar. Però jekk tikkonsidra dak li qalet Santa Teresa ta' Kalkutta li kienet tgħid f'ħajti esperjenzajt ħafna tipi ta' faqar, imma l-ar wieħed minnhom huwa l-faqar spiritwali. Allura nasal li ngħid li pajjiżna hawn ħafna faqar. Kemm għandna aħna preokkupazzjoni eżis ħuti bil-oħti hija ma nafx mejn it-tfal tiegħi il-ġirien, nies li nafu li forsi huma mbedin minn Alla. Kemm għandna preokkupazzjoni li nresquhom ma' Alla b'imħabba b'rispett, kultant mhux bil-kliem ukoll kemm bżonn. Kemm nixtiequ aħna ta' bilħaq li dan ir-rigal tant sabiħ li jagħtina Alla naqsmuh mal-oħrajn. Ma nistgħux inkunu nsara veri eżis ħuti jekk aħna nkunu kontenti bil-fidi tagħna nortu jdejna. Dik mhix nisrani veru hekk eżis ħuti, jew nitolbuh bil-qalb il-mulej. Waqt li ngħidu l-missierna, niftakru li dawn huma ħutna li forsi huma foqra, mhux għax m'għandhomx flus, foqra għax m'għandhomx il-mulej f'qalbhom. Ħana ngħidu din it-talba tal-missierna b'xewqa ta' bilħaq li aħna l-insara nieħdu dir-responsabilità tagħna li nwasslu lil Ġesu b'imħabba b'rispett lejn l-oħrajn biex Ġesu ta' bilħaq ikun fil-qalb ta' ħafna. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu għax tiegħek jassaltna. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula dal jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja kollha ħin. Ħaruf talla. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
id-dem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħanejdulu grazzi lil mulej għal din l-Ewkaristija żisħuti dan ir-rigal tant għażiż li jagħtina lill-ibnu fil-kelma u fil-ġisem u d-dem imqaddes tiegħu. Ħansellmu lil Ġesu msallab, il-ktieb il-kbejjer, inqumu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu nadurawk, o Ġesu, wimberkuk. Nadurawk, o Ġesu, wimberkuk. Nadurawk, o Ġesu, wimberkuk. Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġid imwiegħed lil min jirċevihom bi Kristu Siedna. Ħanejdu bil-qalb tliet Ave Marijiet ġieħed 3 ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar iżisħut illum nixtieq noffrihom għalina Maltin waw xejn, mod speċjali għalina li għadna nipprattikaw il-fidi tagħna biex inħossu r-responsabilità li dan ir-rigal sabiħ li għaddilna l-mulej ngħadduh l-oħrajn. Kif smajna fl-Evanġelju tal-lum mhux hekk, biex inħadmu moħħna l-mulej jagħtina d-dawl kif nistgħu nagħmlu biex il-mulej ngħinuh jasal għand dawk li tbedu jew dawk li huma mbedin minnu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Amen.